Fuq art bħal-far bejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Port Ħieles, pajjiż għandu jkollu ċentru loġistiku ta' eċċellenza. B'hekk dan isir flok strateġiku illi ftit pajjiżi oħra għandhom bħalu. Is-sejħa biex operaturi lokali u internazzjonali jresqu l-proposta tagħhom għal dan iċ-ċentru kienet imħabbra mill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. Dan iċ-ċentru ser ikun ifisser ukoll ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità f'din it-tip ta' operazzjoni ekonomika fil-waqt ukoll se nimmassimizzaw il-potenzjal li għandna f'Ħalfar li hija żona viċin il-Port Ħieles u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex ikollna iżjed attività kummerċjali f'dan is-sit, f'dan il-post, illi tiffaċilita wkoll l-użu ta' investituri barranin biex jużaw lil Malta propju bħala hub loġistiku. Is-sejħa hija internazzjonali u titlob għad-diżinn, il-bini u l-finanzjament taċ-ċentru li għandu jsir fuq medda ta' 45,000 metru kwadru. Fis-sit diġà hemm bażi ta' ċentru loġistiku li minnu joperaw mal-34 operatur u l-mod kif irid ikun żviluppat għandu jinkludi lilhom b'mod li l-kundizzjonijiet li għandhom ma jinbidlux, għajr li bil-proġett propost ikunu parti minn ċentru ewlieni fil-Mediterran. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise qal li issa li ħarġet is-sejħa din tkun irriklamata bilan li iktar nies ikunu jafu biha u jikber iċ-ċans li Malta tattira fost l-aqwa operaturi fis-settur. Issa ħarġet l-RFP, ovvjament aħna nibdew nimmarketjawha, aħna u l-privatization Malta nibdew nimmarketjawha flimkien, għandna l-overseas offices tagħna, ninformaw l-ambaxxati tagħna, mbagħad isir l-evaluation normali għal kull min interessat. Il-Malta Enterprise għaddejja b'taħdidiet u riċerka bilan li jkunu identifikati siti oħra fil-waqt li l-Kamra tal-Kummerċ laqet b'sodisfazzjon din il-proposta. Palma laqeta wkoll il-komunità ta' Birżebbuġa għaliex ħafna jaraw wkoll bħala alternattiva għat tkabbir tal-Port Ħieles.